need a way of experiencing silence. And I ask you for forgiveness for breaking the silence. Kumment illi kien dirett lil pubbliku b'mod ġenerali li fl-aħħar jiem ikkummenta fuq Facebook, fuq is-siti tal-gazzetti kif ukoll fid-djarhom u fit-toroq. Kultant mhux konxji tal-effett li dawn il-kummenti setgħu iħallu. Iżda r-rimarki ta' Assis kienu diretti wkoll lejn il-medja, fejn fl-aħħar jiem kienu ħafna dawk li kkritikaw il-mod kif il-medja ittrattat dan il-każ. Uħud ħassew li l-medja daħlet wisq fid-dettalji speċifiċi u li misshom kienu jafu fejn għandhom jieqfu. One News illum iltaqa' mat ta' edituri u ġurnalisti ewlenin u tkellem magħhom dwar ir-rapportaġġ tal-medja f'dawn it-tip ta' każi. In-nies jistennew informazzjoni li huma ma jistgħux jiksbu direttament. Però f'każijiet bħal dawn u f'kull każ il-tarif irid jitwassal mill-medja b'mod responsabbli u f'każijiet simili b'mod sensittiv għall-aħħar u mingħajr spekulazzjonijiet. Naħseb li l-medja għandha l-obbligu li tinforma, għandha l-obbligu li twassal l-informazzjoni, però għandha obbligu ikbar li l-informazzjoni tkun mibnija fuq fatti. B'dan il-mod jiena nemmen li l-medja ma tkunx qed tfixkel l-investigazzjonijiet u fl-istess waqt u aktar importanti minn hekk tkun qed turi wkoll rispett lill-qraba tal-vittmi. Alex Attart argumenta wkoll li kif sar fatt ta' każi oħra il-pulizija għandhom jgħinu billi jagħmlu dik magħrufa bħala crime conference. Konferenza fejn il-medja tkun informata bil-fatti li ġew stabiliti diġà u mogħtija linji uffiċjali. Fin-nuqqas ta' dan huwa ovvju illi kulħadd jibqa' jfittex ir-risposti. Miegħu jaqblu wkoll Xavier Balzan mill-Media Today u Mark Mikallef minn The Times li kkummentaw b'dan il-mod. Naħseb kien ikun iktar li kieku wieħed jistaqsi kieku għalfejn il-pulizija ma kinux iktar ċari fil-bidu u għamlu crime conference fil-bidu biex jispjegaw ċerti affarijiet, bekk kienu forsi jaqtaw ftit minn spekulazzjoni jew minn rapporti li kienu bażati forsi fuq spekulazzjoni jew detto del detto li jiena qed nitkellem issa bħala Malta Today evitajna kemm jista' jkun li nagħmlu dawn l-affarijiet. Wieħed irid jispetta verament imma ejja nkejlu mhux b'xibirna ma nkejlu ġara f'każijiet oħra. Però ma nistgħux każ bħal dan nifqu nirrapportaw u m'għandniex nifqu nirrapportaw fuq każ bħal dan. Li ġara f'dan il-każ u jiġri f'ħafna każijiet simili sfortunatament naħseb jiena m'hemmx preżenza biżżejjed min-naħa uffiċjali tal-pulizija. Jekk inħarsu lejn xi jiġri barra minn Malta, il-pulizija ikollha l-information team tagħha illi jkun qiegħed out there from day one. One News tkellem ukoll mal-istudjuża tal-medja Carmen Sammut li spjegat li minħabba id-dinamiċi tal-każ partikolari kien ovvju li kulħadd ser jistaqsi u jikkummenta. Tgħid li l-ġurnalisti għandhom jagħmlu minn kollox biex ma jkunux sensazzjonalisti, ma jintilfux fil-għaġla filwaqt li jkunu huma stess konxi mill-limitazzjonijiet tagħhom. Minkejja dan, l-iktar osservazzjoni interessanti li għaddiet kienet dik li l-irwol tal-ġurnalisti għandu jkun illi jinformaw lill-pubbliku iżda anke illi jaraw illi ssir ġustizzja. Tard erba' filgħaxija l-Prim Ministru Lorenz Gonza ħabbar illi minħabba kif żviluppaw l-affarijiet lest li fi żmien 10 ijiem jagħti parrid lill-President tar-Repubblika biex ixolji l-Kunsill Lokali ta' Taslima. One News ħares lejn xi tgħid il-liġi għal dak li għandu x'jaqsam ma' xogħliment ta' Kunsill Lokali. Dwar dan fil-liġi hemm artiklu speċifiku, artiklu 23. Dan l-artiklu jgħid li ġara darba kunsill lokali jkun xolt jew issir elezzjoni ġdida fi żmien 30 ġurnata jew jinħatar kumitat ta' tmexxija illi jieħu fidejh it-tmexxija tal-Kunsill. Jekk ma jinħattarx kumitat bħal dan, it-tmexxija tal-Kunsill tgħaddi fidejn is-Segretarju Eżekuttiv. Madankollu l-iktar li jispikka fiċ-ċirkostanzi attwali huwa subartiklu 3 ta' dan l-artiklu tal-liġi. Dan is-subartiklu jgħid illi kunsill lokali ġdid li jinħatar minn flok dak li jkun kif ġie xolt jkun jista' jibqa' jopera biss sakemm tkun ser tasal id-data propja tal-elezzjoni ta' wara tal-istess kunsill. Skont dak li tgħid il-liġi tal-Kunsill Lokali, jekk ser jiġi xolt kunsill ġdid f'Taslima se jkun elett għal sena waħda biss għaliex l-elezzjoni lokali propja f'din il-lokalità suppost kellha ssir f'Marzu tas-sena oħra. Dan kollu jikkonferma kemm ix-xogħliment ta' dan il-Kunsill huwa passi bbażat biss fuq il-konvenjenza politika tal-Partit Nazzjonalista. Iktar u iktar għaliex l-inkwiet fil-maġġoranza nazzjonalista f'Taslima ilu li beda mill-inqas sena u nofs, tant li l-Partit Nazzjonalista spiċċa tilef il-maġġoranza ta' kunsilliera. Madankollu kien biss issa lejlet ir-round ta' elezzjonijiet lokali li jmiss li l-Prim Ministru b'mod formali qed jgħeddet li jista' jxogħli dan il-Kunsill. Sa dan it-tant f'istqarrija Stefan Buontempo kellem il-Laburista l-Gvern Lokali qal li b'dak li l-Prim Ministru qed jgħid iżer jagħmel f'Taslima
qed juri li l-gvern tiegħu lest jinqeda bil-kunsilli lokali għal skopijiet partiġjani waqt li qed juri sfiduċja f'kunsilli mmexxi minn sindku tiegħu stess. Buontempo qal li l-Prim Ministru jrid iżid taslima ma' lokalitajiet fejn se jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Marzu biex blob statistiku iżid iċ-ċans illi jerbaħ dawn l-istess elezzjonijiet. 5 tiem wara li ġew fi tmiemhom parties u ċelebrazzjonijiet oħra brabta mal-miliet u l-ewwel tas-sena, in-nies involuti fil-qasam tan-negozju jibdew jagħmlu l-kontijiet tagħhom biex jaraw kif marru. Fejn jitlu ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena huma normalment postijiet ta' divertiment li jmorru l-aħjar. Antoine De Giorgio, General Manager ta' żewġ stabilimenti kbar f'Paċeville, jesprimi iżda d-diffikultà li nħasset minn nies ta' negozju bħalu fil-qasam ta' divertiment. It's not anymore where you just open the door and business flows in. Tridu toħroġ, tuża l-kuntatti tiegħek, advertise, marketing and toħroġ għax-xogħol. It's always harder every year. Min-naħa l-oħra Philip Fenek mill-GRTU li wkoll għandu n-negozju tiegħu ta' divertiment f'Paċeville jgħid li l-andament ta' negozju se tanħass b'mod differenti minn dawk involuti. Però nista' ngħid li kulħadd kellu dak id-daqsxejn business li jkollu iktar mis-soltu u Alla ħares le. Naturalment hemm min jgħidlek li mar aħjar mis-soltu, hemm min jgħidlek xejn speċjali u hemm min qal li mar mhux ħażin. Josette Bickel li x-xahar li għadda ntbagħtet 12-il sena ħabs appellat mis-sentenza. Hija allegat li l-erba' xhieda prinċipali tal-ġuri gidbu b'mod sfaċċat. Kien nhar il-15 ta' Diċembru li għadda meta Bickel kienet ikkundannata 12-il sena priġunerija u multata 23,000 euro wara l-instabet ħatja ta' traffikar ta' droga eroina fil-ħabs ta' Kordin bejn l-2006 u l-2008. Fl-appell Bickel tenniet li l-fatt li x-xhieda kollaboraw fil-gideb tagħhom juri li l-każ kien orkestrat u li kienet vittma ta' dan il-pjan. Bickel talbet lil qorti biex tħassar il-verdett tkun iddikjarata mhux ħatja u meħlusa minn kull akkuża. Jekk le talbet għal sentenza mnaqsa. Jekk l-2011 kienet sena ta' bidliet u rivoluzzjonijiet storiċi, l-2012 se tkun is-sena tal-elezzjonijiet. Dan kif terz tal-pajjiżi kollha madwar id-dinja se jkollhom minn tal-anqas elezzjoni waħda. Fosthom anke f'pajjiżna fejn f'Marzu nofs Malta se tkun qed tivvota fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Madwar id-dinja l-elezzjonijiet jistgħu waslu għal 25 tibdila ta' gvern nazzjonali. Bħala popolazzjoni jistgħu jaffettwaw 53% tal-popolazzjoni tad-dinja li flimkien jipproduċu nofs il-ġid tad-dinja.